Minkejja l-akkużi li għamel id-deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa fl-aħħar jiem fil-Parlament, huwa ċar li l-membri tal-Kabinett mhux komdi jiddefendu l-allegazzjonijiet li fajjar Chris Fern. Allegazzjonijiet li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ċaħad bis-saħħa kollha fil-waqt li sfida lil Ministru Laburista jgħid min kienu iż-żewġ deputati. Wara li Chris Fern akkuża lill-Oppożizzjoni li żewġ membri minn tagħha talbuh biex jagħtihom il-vaċċin bi priorità, staqsejna l-Segretarju Parlamentari Alex Muscat jekk jafx min huma dawn iż-żewġ deputati u jekk il-Partit Laburista għandux provi. Madankollu minkejja li staqsejnieh għal darba darbtejn, Alex Muscat baqa' jipprova jdawwar il-kliem fuq ir-ruling li tal-Speaker xi ħaġa li m'għandha xejn x'taqsam ma' dak li staqsejnieh. Jien staqsejtek jekk tafx min huma, taf min huma? Chris Fern forsi għallek min huma? Ir-risposta li tajtek jidher li ovvjament mhux bitekx. Kristina Majra għal Net News.